Kif pajjiżna daħal fix-xhur tas-sajf Ġunju ġab miegħu temp iżjed sħun u xemxi u anke l-ewwel mewġa ta' sħana tas-sena lejn tmiem ix-xahar, temperaturi li qed jilħqu l-35 grad Celsius. Is-sħan estrem qed tolqot ukoll diversi pajjiżi Ewropej fejn inkissru rekords ta' temperatura fosthom 41.3 gradi Celsius fil-Ġermanja. Skont l-Aġenzija tal-Aħbarijiet l-AFP madwar 150 miljun persuna madwar il-kontinent Ewropew kienu qed jiffaċċjaw temperaturi ogħla minn 35 grad Celsius nhar il-ġimgħa. Dwar dan One News tkellem ma' Mr. Clarence Paċ, l-uffiċjal mediku ewlieni tal-Gvern fejn spjega fid-dettall dwar x'jistgħu jkunu r-riperkussjonijiet ta' sħan eċċessiva fuq is-saħħa tal-bniedem. L-ar sintom, l-ar kondizzjoni tista' pazjenti kollu huwa ta' heat stroke. Heat stroke hija effett qawwija ħafna fuq il-ġisem fejn il-ġisem ma jistax jikkumbatti biex ineħħi dik is-sħana, jiġifieri xi ħadd pereżempju jitlef minn sensih, xi ħadd jirremetti u ġieħ ta' ras qawwija, jħossu għajjin ħafna, din hija emerġenza. Hemmhekk f'daw il-każijiet aħna nagħtu parir li jċemplu 112 biex imur l-emerġenza u jew jibgħatu għalihom għall-ambulanza. Huwa qal li wara l-mewġa ta' sħana tal-2023 il-Gvern ħad diversi miżuri biex ikun aktar ippreparat għal każijiet simili. Fil-fatt meta d-Dipartiment tas-Saħħa jingħata sinjal aħmar mill-Uffiċċju Meteoroloġiku, persuni vulnerabbli bħal dawk li għandhom it-sokkor ibatu bil-kliewi li għandhom il-fuq minn 75 sena se jkunu qegħdin jirċievu messaġġ. U hemmhekk ħajħorġu messaġġ mhux biss b'informazzjoni ta' prevenzjoni imma b'numru ta' telefon fuq. U dan numru ta' telefon li huwa 2326888 huwa wieħed fejn ħajrispondi professjonist ħajsaqsi xi domandi biex ikun ċert li dik il-persuna m'għandi bżonn xi tip ta' għajnuna medika, kif ukoll ħajoffrulhom fejn jistgħu jmorru għal jgħidulhom cooling centers. Dawn huma ċentri madwar Malta u Għawdex kollha fejn dak il-persuna jekk m'għandix post id-dar fejn jista' għandhom pereżempju frisk u arja kondizzjonata, jista' jmorru hemm biex iqattaw ftit sigħat ġoddi dal-post. Aħna noffrulhom ukoll servizz ta' trasport, ġifieri jekk m'għandhomx is-silver tip xejn biex nistgħu waslu għand dan il-post. Fl-aħħar nett huwa qalilna kif wieħed jista' jipproteġi ruħu minn xemx u sħan eċċessiva. Kemm jista' jkun jixorbu kemm jista' jkun frekwenti matul il-ġurnata, anke jekk ma jkollhomx qaċ biex aħna nevitaw dik l-effett ta' dehydration, ukoll ngħidulhom biex jevitaw li joqogħdu fix-xemx bejn 11 u l-4 ta' nofsinhar nafu li dak il-żmien il-ħin ta' dik il-ġurnata hija l-iktar waħda perikoluża xemm il-UV index l-iktar għolja u meta joħorġu fix-xemx jilbsu l-kpiepel jagħmlu l-krema tax-xemx u anke bħala lbies jilbsu lbies ħafif u ċar.